Għaliex m'għandniex inkunu l-aqwa fl-Ewropa kif wedna l-Partit Laburista? Għaliex il-poplu qed jiġi diskriminat mill-gvern fil-prezzijiet tal-petrol u diesel? Hekk qed jistaqsi l-Partit Nazzjonalista bil-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Enerġija Rajin Kallus iħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet l-aħħar minn sensiela ta' proposti mill-Partit Nazzjonalista għal dan is-settur. Proposta li tispjega kif fatwalment il-prezzijiet tal-petrol u diesel jistgħu joqsu bi 30 ċenteżmu f'pajjiżna. Bħal oppożizzjoni qegħdin nirrakkomandaw, neżiġu nitolbu lill-Gvern illi b'effett immedjat mill-lum stess kemm għall-petrol u kemm għad-diesel iraħħas għal kull litru bi 30 ċenteżmu. Dan aktar u aktar meta skont statistika maħruġa mill-Eurostat ninsabu fl-aħħar post minn fost l-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea fejn jidħol il-prezz tad-diesel u t-tieni l-ogħla fejn jidħol il-prezz tal-petrol. Rajin Kallus spjega kif fil-waqt li l-medja tal-prezz tal-petrol fost l-istati membri tal-Unjoni Ewropea naqas għal euro u 16 ċenteżmu kull litru, f'pajjiżna l-prezz baqa' euro u 41 ċenteżmu kull litru, differenza ta' 25 ċenteżmu kull litru. Anke dwar id-diesel, il-prezz medju fl-Istati membri tal-Unjoni Ewropea niżel għal euro u 7 ċenteżmi kull litru, filwaqt li f'Malta il-prezz baqa' euro u 28 ċenteżmu kull litru, differenza ta' 21 ċenteżmu kull litru. Dawn huma ċifri li ġejjin mill-Istati membri stess infushom. U allura huma verità. U hija konferma illi il-politika tal-Gvern Laburista li adotta għal dawn l-aħħar snin hija konferma tal-falliment totali ta' din il-politika. Minnaħa tiegħu, il-kellim tal-Oppożizzjoni għat-Trasport Toni Bezzina fakkar kif Marzu li għadda il-Partit Nazzjonalista diġà ppreżenta għadd ta' proposti dwar it-trasport pubbliku. Proposti li l-Gvern Laburista ma tax każhom għalkemm minnhom kien se jgawdi l-poplu kollu. U għalhekk nixtieq nagħmel appell lill-Gvern biex jinforza fuq l-operatur tat trasport pubbliku biex jiżdiedu aktar prekawzjonijiet biex inħeġġu aktar nies jużaw is-servizz tat trasport pubbliku. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għal protezzjoni tal-konsumatur Herman Schiavone spjega li bil-proposta tal-Partit Nazzjonalista wieħed jiffranka 15 euro kull darba li jimla t-tank tal-vettura. Lilek il-Gvern qiegħed jisirqek kull darba li taqbad tmur għand tal-fuel, jaqbad in-nożel u jitfa' fit-tank tiegħek.